Nisprega nispiega naqra it-tiġu, sawa, ċi nisfaqsa, ċi nidu l-imperka kelma ħarbaħolma. Ovvijandja kelma fidda, kelma ma t-esistix. Japort, dinja jgħu l-port Maltozo, maġveri kelma ma mula billi naqdu, zewġ kelmi t-flimkien. Għanda u għalidja ta' l-literazzjoni, għanda fossa bi. Un intamaw, kem jgħu speċjalment. Silvio, li anki bil-kelma stess, ċi nisi tħajru, forse naqra iktar nġeraw, kontrigat, ma li ġuħaw, ekku jaraw, jaraw dan ix-xogħol. Jibidik l-ewel ta' matar. Imma l-mu kolli li għal-dom n-zewġ kelmiet jistaw kunu relatari. Per eżempju, motta kif nistaw naħarbu minnħajja ta' kol-ju, minn Maradonijo, li ġibultant kumma dwar, minn Malta li dejjem aktar qed tinvenna. Hija wkoll inħol, ħajja isba, ħobb Malta isba. U naħseb li din hija tema li nsibuha l-ħin kollu dawn ix-xogħlijiet. Jogħġobni ħafna l-mod li Silvio juża kemm il-darba ta' trejla jew pajsaġġ. Tistgħu taraw anki f'ħafna mix-xogħlijiet li għandna f'dawn il-kmama. Dawn it-trejnijiet jew pajsaġġi jkunu se jibdew jaħduna x'imkien. Malta qawwa għalihom jintilfu fis-sema jew fil-baħar fl-ispondaġġ fiha u jitwaħdu ħafna drabi ma semgħu il-baħar. Qisu l-artisti li tgħidilna li t-tama ta' ħarba hi dejjem hemm. F'xi mod hemm triq minn fejn nistgħu nagħmlu. It-tama ta' fotografija it-tama imnisna minn sempliċi kapaċità li għandna nal-umani li nistgħu noħodu. Ġiri l-kompożizzjoni fil-fatt biex xogħlijiet oħrajn flaft intilla fis-sema jew fil-baħar. Il-kompożizzjoni twassalna f'ximki speċifiku. Flaft intilla fis-sema jew fil-baħar twassalna li xi kappella, xi kopla jew salin. U forsi għaliex le, Silvio John tgħidilna li anke t-tieni tista' tkun it-tama tagħha. Dik is-salva minn Maltanija dwejja li taf iġib magħha tajjeb. Li jogħġobni ħafna minn dawn il-passaġġi u l-mod li Silvio jista' jkun qed joħlo minkejja ġodda lil mid-dinja tagħna, iżda qatt ma jitlef dak li hu medjat u dak li hu madwar. Il-flora Maltija, ħiet għandha sejjer, jew kien triq asfaltat bl-arbi tad-dawl, għandhom ukoll is-sbuqija tagħhom u tista' taraw madwarhom jisiba wkoll. Jiġifieri qed joħlom lil u ma jħares madwar. Wara kollox anke l-forom ritmiċi tal-blat jistgħu joffru mezz ta' ħarb. Jekk morru fit-tieni kamra fil-fatt hemm studju sabiħ tal-blat. Kważi huma astratti, ma astratti mhumiex fil-verità jekk tħarsu lihom sew. Il-forom tal-blaċċar, il-ħofor u x-xogħol bil-makkja u l-arbuxxelli li nsibu fihom. Kważi jfakkruni dawn ħafna patterns li tistgħu taraw speċjalment fit-tieni kamra. Jfakkruni ħafna fil-patterns ikkumplikati f'manuskritti medjevali fejn jekk taħsab tipprova titruhom tintilef dinja ta' possibilitajiet infiniti. Il-pajsaġġi ta' Silvio John mhumiex sempliċi imitazzjoni ta' dak l-artist qed jara. Il-pajsaġġ isir metafora għall-ħarba lejn dinja ħjar. Ħarba lejn pajsaġġ Malti li dejjem qed jitnaqa u jispiċċa. Iżda l-passaġġ inbidla fil-fatt jeżistu. U hekk din il-ġabra ta' xbijar tista' anke sservi biex it-tina tama li jekk infittxu u nagħxu sewna. Għad hemm postijiet f'Malta li jafu joffru żwoħija u ġmiel sabiq immens. L-aħħar u mhux l-inqas nixtieq ngħid xi ħaġa żgħira fuq il-ħabib tagħna Silvio John. Artist li sirt nafu ġewwa l-iskola tal-arti għax jiena naħdem hemmhekk ukoll. Fejn għal numru ta' snin Silvio John trawwe bħal-artist. Hemmhekk iltaqa' ħafna artisti u studenti li żgur jgħinu biex laħgħu l-vakazzjoni tiegħu ta' artist. Artisti qud minn għal din għammana bħallino Borzi u l-Bord u Tony Ximerraz. Ġewwa l-Malta Society of Arts fejn Silvio John ukoll trawwe, żgur nistgħu nsemmu l-biberja tiegħu ma' jiema Grim. Ix-xogħol ta' kuljum ta' Silvio fil-fatt mhuwiex ta' bittu. Ma jaħdem bħala lettur l-Università. Suġġett li għandu x'jaqsam fil-fatt mal-vettura. U għalhekk naħseb il-Ħarbaħolma forsi. X'xogħlijiet għax tgħidu xi ftit biex fix-xogħol tiegħu ta' kuljum. Grazie.